Fil-kampanja tal-elezzjoni ġenerali tal-2008 weda prinċipali ta' Lorenz Gonzi kienet li gvern ieħor immexxi minnu kien ser inaqqas ir-rata tal-income tax minn 35 għal 25%. Sal-lum din il-weda baqgħet ma twettqitx. Madankollu rapport ippubblikat mill-Gazzetta The Sunday Times jindika li nhar l-Erbgħa fil-budget il-Ministru Tonio Fenech mistenni ħabbar miżuri maħsuba biex 5 snin wara il-Gvern jidher li huwa impenjat li jwettaq din il-weda. The Sunday Times tgħid li l-proposta hija li tnaqqis fl-income tax ikun maqsum fuq 2 jew 3 snin u uffiċjali tal-Ministeru tal-Finanzi intalbu jaħdmu fuq xenarji differenti dwar kif jista' jitwettaq dan it-tnaqqis. L-istess gazzetta tgħid li biex jagħmel tajjeb għat-tnaqqis fit-dħul tiegħu minħabba din il-miżura, il-Gvern jista' jżid id-dazju. F'rapport ieħor fuq il-Gazzetta Malta Today jintqal li fil-budget tal-Erbgħa mistenni tħabbar tnaqqis fl-income tax għal ġenituri u tibdil relatat mat-taxxa fuq il-proprjetà.